Gvern Laburista ma jibżax jieħu deċiżjonijiet fl-aħjar interess tal-Maltin u l-Awċin. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu. X'kienet il-problema ewlenija tal-Gvern ta' qabel? Biex ma jiġġieled ma' ħadd ma jiddeċiedi xejn. U dik hija l-ħsab ħaġa li tagħmel fil-politika ta' toqgħod tħares lejn il-files jinġemgħu fuq xulxin u inti tgħid għax jekk niddeċiedi jekk jkun hemm daħħa jieħodha kontri, jekk niddeċiedi jekk ħajkun hemm dan li jieħodha kontri. Tispiċċa ma tieħux deċiżjonijiet. Il-ġid jinħoloq billi toħodhom id-deċiżjonijiet. Il-Prim Ministru saħaq li għall-kuntrarju ta' Gvern Nazzjonalista dan il-Gvern mhu ostaġġ ta' ebda fazzjoni u qed jieħu deċiżjonijiet ibbażati fuq il-bilanċ u fuq l-iżvilupp sostenibbli. Tkellem dwar iż-żewġ proġetti li tħabbru matul din il-ġimgħa, dak tal-Università Ġdida u dak ta' Park Naturali Nazzjonali. Dawn mhux biss se jagħtu nifs ġdid lin-nofsinhar ta' Malta, iżda mistennija jtejjbu wkoll il-livell tal-għajxin tal-familji li jgħixu hemmhekk. Familji li bħala medja jaqilgħu 2500 euro inqas minn familji li joqgħdu f'postijiet oħra madwar il-Gżejjer Maltin. Il-Prim Ministru qal li dan id-distak għandu jonqos bl-investiment tanġibli f'Università ġdida li ser iħalli aktar flus fin-nofsinhar ta' Malta. Għandek żieda permanenti ta' jissu 20 għal 25 miljun euro is-sena li ħafna minnhom dawn l-20 għal 25 miljun euro ħajintefqu fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. L-Università l-ġdida mistennija tagħti wkoll spinta lit-turiżmu fin-naħa t'isfel ta' Malta. Dan l-investiment ser ikun ikkumplimentat minn park naturali biex jitgawda mill-familji u mit-turisti. B'hekk joħroġ ċar il-ħsieb tal-Gvern dak ta' bilanċ f'dan il-każ bejn żvilupp sostenibbli u l-ħarsien tal-ambjent, temm jgħid il-Prim Ministru.